Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għaffirna dubitna ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-irweħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Inti u tela s-sema mulej Ġesu, inti bat lill-apostli biex ixandru l-bxara tajba tal-imħabba tiegħek lill-ġnus kollha. Għatina grazzja mulej Ġesu li aħna nitħeġġu fil-ħajja tagħna bħala nsara sabiex inwasslu lilek ma' kull persuna li jent tlaqqana magħha. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.